Il-ħidma tiegħi flok tonqos u tiddajjef iktar qed tissaħħaħ għaliex nemmen li dak li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista hija ħidma favur il-poplu li hemm bżonn issir. Iddikjara dan il-kamp tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li kien il-mistieden waqt il-programm Follow-up fuq RTK immexxi mill-editur Silvana De Bono. Flok nidħol biss għalkemm noqgħod ġewwa u nipprova nistaħba, iktar naħroġ, iktar naħdem, iktar nipprova, nipperswadi, iktar nipprova nuri li ir-raġuni ewlenija fejn qegħdin fil-politika hija li rridu nipprovaw nkunu ta' servizz għan-nies. Nikkonsidra li meta nagħmel it-tajjeb, meta nagħmel il-ġid, meta nagħmel is-sewwa, when I'm on the right side of things, ix-xogħol tiegħi mhuwiex li nirtira jien imma li nipperswadi lil min mhux konvint. Adrian Delija ddikjara li bħala karatteristika naturali tiegħu u qed juża l-kritika bħala l-aqwa għodda biex ikompli jissaħħaħ. Jiena m'iniex bniedem illi min jikkritikani nipprova nwarbu anzi nkun irridu eqreb lejja biex nipprova nifhem jekk dak li qed jgħid b'xi mod jew ieħor nistax nieħu u nitgħallem xi ħaġa minn. Wissa li l-attakki kontri qed iservu biss biex ikun assigurat terminu ieħor ta' tmexxija għal Joseph Muscat, Konrad Mizzi u Kwiċ Kembri fost oħrajn. Aw min kapaċi jara illi jekk ma jmurx jixħed il-vot tiegħu favur il-Partit Nazzjonalista qed jixħtu favur Joseph Muscat. Inti tista' possibilment timmaġina illi tkun kontra l-korruzzjoni u ma tivvotax il-Partit Nazzjonalista, li tkun kontra dawn id-deals maħmuġin u ma tivvotax il-Partit Nazzjonalista. Mhux biss fuq livell politiku manke fuq livell ta' Partit Nazzjonalista, Adrian Delija wiegħed li se tkompli ħidma qawwija għat-tisħiħ tal-Partit Nazzjonalista. Trid taħdem qatih bisħieħ kuljum biex inti tagħti bażi iktar robusta il-partit li aħna sibnieh f'qagħda finanzjarja xejn feliċi. Adrian Delija fisser kif fil-medja spinġiet stampa li mhix reali dwar dak li għaddej fil-Partit Nazzjonalista. L-ixuż vera u li għandna gvern illi jrid joħloq soċjetà minn ar-ruħ. Għandna gvern illi ma jinteressax miż-żgħir imma jinteressax mhux mill-business imma mill-big business li minnu jistgħu jagħmlu biss il-flus b'mod dubjus ħafna dawk il-mażula. Matul din l-intervista l-kap tal-Partit Nazzjonalista qal ukoll il-Gvern għażel li jkabbar l-ekonomija tal-pajjiż billi jżid il-popolazzjoni, ment il-Partit Nazzjonalista jrid ekonomija li hija affokata fuq investiment ġdid u ta' valur ola. Mhux pjan mill-luna għal-għada, mhux pjan biex jistanaw il-ftit, imma pjan għal-pajjiż. Mela l-pajjiż tagħna 20, 30, 40 sena oħra. Fejn ħajkun? Adrian Delija semma lil diversi persuni li mhux jgħixu l-aqwa żmien li jiftaħar bih il-Gvern u jgħid li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem għalihom. Ma waqafx niġġielet l-inġustizzja fejn kien hemm, ma waqafx niġġielet il-korruzzjoni fejn kien hemm, ma waqafx niġġielet l-attakki fejn kien hemm, ma waqafx nagħmel dak kollu li nista' nagħmel bħala kap tal-Oppożizzjoni. Ħidma li minn din il-ġimgħa qed tkompli wkoll fil-Parlament fost l-oħrajn bl-impenn li l-abort ma jidħolx f'pajjiżna. L-ixu tal-abbord ħatarġa tqum, sfortunatament, il-Partit Nazzjonalista naħseb kien dejjem ċar daqs il-kristall, il-bieraħ illum u għada huwa l-unika leħen, l-unika partit, l-unika vuċi illi titkellem għat-tarbija fil-ġuf u l-ħajja qatt ma tista' tiġi kompromessa.